aqbad mingħajr dewmien u pubblikament issa u iċħat lil Joseph Muscat. Hekk biss tkun verament turi lil poplu Malti li trid tnaħħilu id-dellikra li għandu fuqu pajjiżna. Ammetti li Joseph Muscat wassal lil pajjiżna f'dan l-istat. Ammetti li dan u l-legat tiegħu. Nisfidak issa, Prim Ministru, iċħdu, neżżaw mill-ola onorefiċenzi ta' pajjiżna, keċċieħ mill-partit tiegħek biex nimxu l-qoddim tas-sew u turina li int m'intix kontinwità. Dan huwa l-appell li wassal il-kap tal-Oppożizzjoni u kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fil-Parlament it-tnejn filgħodu. Diskors li huwa għamlu fid-dawl tal-fatt li l-ġimgħa li għaddiet pajjiżna ġie grey listed mill-FATF. Fil-Parlament, Bernard Grech fakka li Robert Abela kien spalla ma spalla mal-ex Prim Ministru Joseph Muscat. Kien parti mill-kabinet tal-iktar politiku korrott fid-dinja u għalhekk li rrid il-kontinwità. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li jekk il-Prim Ministru ma jieħux dan il-pass li jinfata minn Muscat ikun ifisser li jinsab kontent b'dak li ġab fuq pajjiżna l-ex Prim Ministru. U għażid jgħid li kull ġurnata fuq din il-lista tfisser impjiegi mitlufa. Bernard Grech qal li l-Partit Laburista rnexxielu jakkwista ċertifikat ikraħ l-erba' li għadda, turija ċara ta' dak li seħħ f'dawn l-aħħar 8 snin. U qal li l-Gvern mhux qed jirrealizza li biex pajjiżna joħroġ minn din il-kriżi hemm bżonn politika differenti. Il-Gvern Laburista qed jaħseb il grey listing se jgħaddi waħdu u ma jrix nitkellmu fuqu qed jipprova jxerred il-messaġġ li business as usual. Bernard Grech appella lill-Gvern biex jgħid il-verità lill-poplu dwar il-veru impatt ta' dan il-grey listing. Bil-Gvern għandu jpoġġi lil bniedem fiċ-ċentru tal-politika tiegħu u mhux li Joseph Muscat u sħabu jkunu ċentru. Kull ġurnata li nagħmlu fuq il-lista l-griża ser impattuha qares b'nuqqas ta' investiment barrani. Il-kap tal-Oppożizzjoni qal li minħabba dan kollu se jbagħti kulħadd u liedna u l-poplu Malti wawċi kollu. Dak li ġara l-ġimgħa li għaddiet huwa frott tal-ħidma li għamel il-Partit Laburista biex jipproteġi lil dawk li għamlu l-ħsara lil pajjiżna u din dan kollu jeħtieġ li jkun hemm konsensus nazzjonali. Aħna nagħmlu l-għażliet fl-aħjar interess tal-poplu anki jekk nidhru dgħajfin. Għaliex l-ewwel responsabilità tagħna tibqa' lejn il-poplu u mhux lejn sħabna li rridu nipproteġu. L-Oppożizzjoni b'responsabilità qed toffri li tal-għajnuna u qed tipproponi li jkun hemm task force nazzjonali sabiex permezz tagħha kulħadd iwarrab is-supervja u l-arroganza u flimkien bl-għajnuna ta' kulħadd naqbdu triq il qudiem sabiex noħorġu minn din il-lista griża. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li b'effett immedjat se jkun qed jieħu serje ta' miżuri fil-Parlament. Qiegħed nitlob, Sur President, sabiex immedjatament il-Gvern iressa quddiem din il-Kamra id-dokumentazzjoni sħiħa tal-korrispondenza mal-FATF, inkluż ir-rapport dettaljat tal-FATF bl-action plan rakkomandat minna. Fil-ġranet li ġejjin, Sur President, ser nagħmlu wkoll serje ta' talbiet parlamentari b'urġenza għal dan il-għan. Għax irridu li jitwaqqaf kumitat parlamentari sabiex janalizza is-sitwazzjoni u jipproponi it-triq il-qoddim. Bernard Grech kompla jgħid li diversi unions u korpi kostitwiti sejħu għal koordinament nazzjonali bħal mofrit l-Oppożizzjoni. Għalhekk il-kap tal-Partit Nazzjonalista appella lill-Gvern biex ma jkun superf u jaġixxi fl-interess nazzjonali. Flimkien mal-poplu hemm barra qegħdin intukom l-aħħar ċans biex tinżaw mis-supervja u l-arroganza u għal darb'oħra taġixxu intom ukoll fl-interess nazzjonali. Marja Franca Lanza, Annet News.